Simon Busuttil baqa' jiddefendi l-użu tal-power station tal-BWSC li taħdem bl-iktar fuel li jniġġes, il-heavy fuel oil, u esprima d-dubji tiegħu dwar il-ħtieġa tal-power station ġdida. Huwa saħansitra kritika d-deċiżjoni tal-Gvern li jintrabat biftehim mal-konsorzju magħżul. Skont il-kap tal-Oppożizzjoni m'għandniex bżonn ta' power station ġdida. Huwa qal li l-estensjoni tal-BWSC kienet biżżejjed. Ħabbar il-Ministru Konrad Mizzi min ser jibni il-power station il-ġdida. Ħalli għal-moment il-mistoqsija għaliex tibni power station jekk diġa qed naraw li bil-power station tas sena li għaddiet ħanifrankaw 50 miljun. Fis-swieqi il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil baqa' jkun negattiv tant li kritika l-aħbar tal-Gvern li għażel il-Konsorzju Elettrogas Malta li se jkun qed jibni l-power station tal-gass u l-faċilitajiet għal ħażna tal-gass f'Dellimara. Il-ftehim li jagħmel il-Gvern se jagħmilha possibbli li minn Marzu li ġej jorsu l-kontijiet tad-dawl għal familji b'25% u jkollna arja aktar nadifa. Madankollu Simon Busuttil saħaq li hu ma kienx jiffirma dan il-ftehim. Ngħidilkom kieku jien ma kontx niffirmah. Aħna ser naraw u ħanippretendu li nkunu nafu id-dettalji kollha ta' dan il-kuntratt. U jekk jidrilna illi dan il-kuntratt ma jaqbilx għalikom, ma jaqbilx għal poplu Malti, se ngħidu illi dan il-kuntratt mhuwiex kuntratt tajjeb. Simon Busuttil irrefera wkoll għal dak li żvela l-Prim Ministru Joseph Muscat li hu kien inħatar bħala kap tal-MIC mingħajr sejħa għall-applikazzjoni u ġustifika din il-ħatra billi qal li hu ta' kontribut biex Malta issieħbet fl-Unjoni Ewropea.